Il-ħamis kompli tinstema fil-qorti l-kawża kostituzzjonali li qed issir mill-Partit Nazzjonalista kontra x-Xandir Nazzjonali u l-Awtorità tax-Xandir fid-dawl tan-nuqqas minħa tal-PBS li jwassal lil pubbliku il-verità kollha. Ix-Xandir Nazzjonali kien naqas miljuri fost l-oħrajn fil-moti tal-kommozzjoni li seħħet ġewwa u fuq barra tal-Parlament wara l-vot rigward tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofia li tilef ħajtu meta weqgħet binja fuqu f'Diċembru li għadda. L-editur tal-PBS Charles Dalli xiet il-ħamis quddiem l-imħallef Wenzu Mintov li ma xidu rrid biċ-ċar l-inkonsistenza tax-Xandir Nazzjonali fejn fuħut mid-drabi rapport tal-protesti filwaqt li fid-drabi oħra injorhom kompletament. L-avukat Paul Borch Olivier fakkar lil Dalli kif TVM kien xandar kommozzjoni dwar dak li kien seħħ fil-konfront tal-Ministru Bonnici u meta dimostranti li jappoġġjaw lill-ex President Amerikan Donald Trump kienu wettqu rvellijiet b'mod spontanju barra u ġewwa l-Kungress Amerikan huwa ikkonferma dan kollu. Skont l-Awtorità tax-Xandir, avolja l-Partit Nazzjonalista ingħata ir-raġun, il-Prim Ministru Robert Abela kien laħaq għamel U-turn u ordna li ssir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. U għalhekk li dak li kien ġara barra l-Parlament u fil-Parlament, skont l-Awtorità, kien tilef il-valur. Il-kawża kienet ġiet ippreżentata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-avukati Paul Borch Olivier u Francis Zammi Dimek u mistennija tkompli fi 17 ta' Novembru fin-nofsija.